Fl-istess post fejn il-Gvern b'4,000 ta' euro biex ħabbar il-metro lejliet l-elezzjoni ġenerali tal-2022 jinborġ ma skużax ruħu tal-li ħalla l-poplu jistenna biex iwettaq dan il-pjan illi tħabbar b'tant pompa. Jinborġ flimkien mal-kollega tiegħu laqgħu il-medja fi Pjazza Tritoni fejn Net News staqsa dwar il-pjan li ħabbar b'tant pompa fl-istess post 4 snin ilu bi jinborġ jażel li ma jiskużax ruħu wara li daħaq bil-poplu għal snin sħaħ. Qegħdin hawnhekk propju fil-post fejn inti kont il-moħħ ta' wara il-metro. L-ewwel nies tiskuża ruħek illi ma sar xejn f'dawn l-4 snin u li ovvjament in-nies bdew jistennew bil-ħerqa f'dawn l-4 snin it-tħabbira li kontu għamiltu. Naħseb illi bħal setturi oħrajn ngħid jiena dan il-gvern għandu il-kredibilità. Inborġ wisqanqas kien jaf jirrispondi kemm se jkollha stops il-light rail, fejn se jkunu l-stops u anka kemm se tiswa, kif fil-manifest tal-Labor lanqas issemmi kemm huma l-costings. Taf tgħid li forsi kemm ħajkun jiswa x'il-bira fil-manifest ma kienx qiegħed imniżżel. Naħseb illi il-poplu jaf fejn qiegħed mal-Partit Laburista. Ma jafx kemm ħajħallas imma. Il-poplu jaf fejn qiegħed mal-Partit Laburista. Intant Net News staqsa wkoll dwar il-vot kontra min-naħa tal-Gvern Laborista brabta mal-inkjesta pubblika fil-każ traġiku ta' Jean Paul Sofia u jekk dan kien l-ar punt ta' tmexxija Laborista f'dawn l-aħħar 4 snin. Bi jinborġ jgħid biss illi issa il-Labor tgħallem. F'dawn l-4 snin, taħseb illi l-mod kif ivvutajtu dwar Jean Paul Sofia wara l-ar punt fit-tmexxija tagħkom? Naħseb illi bħal kull tmexxija bħal kull leġislatura ikollok il-momenti tajbin u l-momenti fejn titgħallem ukoll. Fil-każ ta' Jean Paul Sofia poplu sħiħ kien qam kontra Roberta Bela biex jumejn wara kien ta' raġun lill-Partit Nazzjonalista.